Ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixtri li kell-lest. Ħankun qed nuża 5 ingredienti biex fi ftit ħin nagħmel insalata bil-patata ħelwa, basal mitwil, ħwawar friski, lews inkaljat u ftit yogurt Greek. Ħanibda billi nqatta' il-patata ħelwa u nsajjara fil-forn. Il-forn ħanamlu fornu grill f'daqqa 180 grad sakemm nara l-patata ħadet kulur. Darba qattajta ħanamela f'dix għal ġol forn. Ftit żejt fuqha, bżar u ftit milħ u tajjeb inqalbuha tajba. Dik it-taħlita ħalli ż-żejt ikun imqalleb ma' kull imkien, mhux ħafna, ftit kemm jgħin jurħu kulur. Ġol forn. Sakemm nistenna li l-patata tieħu kulur fil-forn, ħanaħa nqatta' ftit basal mitwil u nkisser ftit lews. Għal din ir-riċetta jmur kif lews inkaljat. Imma anki jekk ma jkunx inkaljat, imur tajjeb ukoll. Ħanelħaq inqatta' wkoll ftit ħwawar friski. Biex inqattu aħjar, nagħmlu gozz u nqattaw f'daqqa. La darba l-patata saret, noħroġha mill-forn u kull ma jonqosni huwa inħallata mal-kumplament li qattajt iktar kmieni. Kull ma jkun jonqos fl-aħħar huwa li nħallat il-yogurt Greek. Li kell-lest u nista' nservi. Dan huwa insalata tajjeb bil-patata ħelwa, tajjeb daqsxejn ta' yogurt Greek, daqsxejn hekk allegru biex niftehmu. X'taħseb? Vera tajba. Kemm tikkalkula li ddum tistenna biex tixtri xi ħaġa lesta minn barra ngħidu hekk? Dejjem fit-nofsija naħseb. Ġielek jagħti każ fejn tagħmel xi xorkar forsi u tixtri iktar ikellest. Iva, ħabba ħajja tal-lum maġħa. Hemmhekk, sinjura, jiena użajt 5 ingredienti biss. 5 ingredienti biss u ftit ħin, vera ftit ħin. X'taħseb? Nagħmlu xi ħaġa tajba b'5 ingredienti u ftit ħin? Tajjeb ħafna, ħafna. Allora, ngħid jiena ma tistax taqbad u tlessi li kelti għal fi ftit ħin anki dak eżempju tajjeb biex tieħdu l-lunch. Tista' tlissi qabel naħseb hu. Ma li sajdi r-riċetta kif nagħmlu.